Fil-protesta li l-Partit Nazzjonalista organizza tnejn filgħaxija barra l-Parlament, fost l-isterizmu u lajjat ta' Bernard Grek li beda jagħtu jsaħħan lin-nies inqalgħu żewġ kommozzjonijiet. Waħda fil-konfront tal-ġurnalist ta' One News fejn il-kelliem ta' Bernard Grek, Nathaniel Attard, imbuttaħ biex ma jistaqsix, u oħra fejn persuna li kienet il-belt intlaqtet frasa aktarx minn oġġettibes li twaddab. Bl-ewwel każ, Nathaniel Attard ma ħallix li l-ġurnalist tagħna Nolan Camilleri jieħu kummenti tal-kap tal-Oppożizzjoni fuq id-double standards tiegħu meta għandu deputati tiegħu stess li ma jmurux għax-xogħol u jitħallsu xorta. Iżda Attard li filgħodu stess inkixef li bat linja gwida x'għandhom jgħidu d-deputati nazzjonalisti f'dan ir-rigward der jimbutta lil ġurnalist tagħna u jostakolah biex ma jħallihx jistaqsi. Nathaniel Attard inġib biex ikun id-direttur tal-informazzjoni tal-Partit Nazzjonalista flok James Aaron Ellul li spiċċa librar fl-istamperija. Dwar dan l-inċident mismer f'kull demokrazija, One News fetaħ ilment mal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin l-IGM it-tlieta filgħodu. Sa dan it-tant, barra l-Parlament, sibna lil perit Tony Bezzina li qalilna li qed nivvintaw dwaru. Onorevoli, dejjem kont mur għax-xogħol. Dejjem għamil ċoli. Vera li kont mur għal-voucher tal-fuel? Vera li kont mur għal-voucher tal-fuel? Għastan fuq xattejdu. Dan wara stejjer rapportati anke fil-gazzetta Illum il-ħadd li għadda, fejn ingħad li Bezzina ma jmurx għax-xogħol tiegħu fid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi u meta mar ġabar biss il-voucher biex jagħti l-fuel lill-karozza tiegħu għal skop privat.